L-ex Ministru Laburista Chris Cardona li firma Memorandum of Understanding ma' Vitals Global Healthcare fl-2014 huwa mistenni li jitla jixed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Joseph Muscat, Conrad Mizzi u Keith Schembri. Dan ħareġ il-ħamis wara nofsinhar e kif komplew il-proċeduri kontra Joseph Muscat, Conrad Mizzi, Keith Schembri u għadd ta' persuni oħra brabta mad-dil tal-isptarijiet. U issa isem Chris Cardona kien imsemmi fil-lista ta' persuni li l-Avukat Ġenerali qal li għandhom jiġġu f'din il-kompilazzjoni. Intant, il-ħamis wara nofsinhar fil-qorti uffiċjal mill-Bank of Valletta qalet li l-kumpanija Casco ta' Keith Schembri għad għandha 5 kontijiet bankarji miftuħin magħha. Uffiċjal tal-bank HSBC minnaħa tiegħu qal fil-qorti li l-kumpanija Casco Engineering u MT Race Limited qal u l-kontijiet kollha li kellhom magħhom. Diversi banek oħra xedu li dawn iż-żewġ kumpaniji qatt ma kellhom kontijiet magħhom. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello Timothy Zammit li jirrappreżenta il-bank HSBC ippreżenta l-qorti kaxxa mimlija dokumenti u qal li MT Race qatt ma kellha kontijiet bankarji mal-HSBC. Rigward Casco Engineering qal li din kellha 5 kontijiet differenti li nfetħu bejn l-2004 u l-2011 iżda llum il-ġurnata dawn kollha ingħalqu. Minnaħa tagħha Sara Rawzi li tirrappreżenta lill-BOV ippreżentat kontijiet ta' MT Race minn Jannar 2016 sa' Deċembru 2023. Qalet ukoll li l-kumpanija Casco Engineering qatt għandha 5 kontijiet bankarji miftuħin mal-BOV. Ix-xhieda kollha li b'kollox kienu 22 ma damux aktar minn 3 minuti fuq il-pedana tal-qorti. Waqt is-seduta, il-qorti ġiet infurmata wkoll li l-akkużat Clarence Conger Thompson li kien IT manager ta' Stewart kien ma jiflaħx u għalhekk kien eżentat milli attendi. Bil-qorti torna li l-akkużat jippreżenta ċertifikat mediku fi żmien ġimgħa.